Il-kelliem tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech wissa lill-membri tal-Partit dwar dak li jgħidu fil-waqt li ħallija Lixxa lil Tar-Repubblika. Agius li ġie ppreżentat bħala l-kelliem uffiċjali tal-Kap b'tant pompa fl-aħħar jiem kiteb fuq Facebook anke b'referenza dwar l-aħħar ferment u ġlied li qam fil-Partit ta' Bernard Grech fejn iż-żewġ fazzjonijiet, dik ta' Simon Busuttil u dik ta' Adrian Delia, reġgħu bdew jitajru. Quddiem kummenti tal-kandidat Nazzjonalista Għawdxi Alex Borg li qed jitlob li l-Partit Nazzjonalista jiddistakka ruħu minn tas-Civil Society Network u Tar-Repubblika u quddiem anki dak li qal Adrian Delia li Tar-Repubblika u l-Partit Nazzjonalista m'għandhomx ikunu ħaġa waħda, Agius kiteb li huwa perikolus li ċertu membri tal-Partit jiddevjaw mill-messaġġ tal-Partit. Il-kelliem tal-Kap għamel din id-dikjerazzjoni f'dik li tista' tiġi interpretata li beda jipponta swaba lejn Alex Borg u Adrian Delia nnifsu tal-li qamu jitkellmu anke wara li tas-Civil Society Network għeddet lil Bernard Grech li lesti jiftħu partit ieħor li jieħu post il-Partit Nazzjonalista. Imkejjem fid-Dar Ċentrali li simpatizzaw mal-fazzjoni Delia għalunna li Agius imbagħad libes l-ingwanti tal-bellus għal mal-forzi tal-establishment li dejjem jiddettaw x'għandu jagħmel il-Kap u kif għandu jimxi l-Partit Nazzjonalista. Dawn fakru li saftit tal-jimilu Agius bħala l-kelliem ta' Bernard Grech kien fuq il-mejda tal-laqgħa fid-Dar Ċentrali bejn it-tmexxija Nazzjonalista u l-Aqda Repubblika fejn ġiet diskussa strateġija politika. X'ma jħallilhomx Lixxa lil dawk. Iva, dawk jistgħu jkasbru n-nazzjonalisti stess u jgħiruhom faxxisti, saħaq wieħed minn dawk ta' Delia li nnota kif it-tmexxija ta' Bernard Grech mhux tiddefendi u taqbes għal Adrian Delia quddiem allegazzjonijiet irrappurtati mill-Lavi Malta li waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li Jorgen Fenek huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black, Adrian Delia kienet jibgħat il-messaġġi lin-negozjant Fenek.